He was wounded for my transgressions, and I will sing of His love, and I will sing of His love, and I will sing of His love, and I will sing of His love. With His stripes, I am healed. With His stripes, I am healed, and I will sing of His love, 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 and I will Jesus climbed the hill to the garden still. His steps were heavy and slow. My soul is exceeding sorrowful, Love and a prayer took him there to the even unto place death. only he could go. Gethsemane. Tarry ye here, Jesus lost me. watch with me. So he went willingly to Gethsemane. Abba, He felt all that was sad, wicked or bad, all the pain we would ever know. While his friends were asleep, he fought to keep all things are possible his unto thee. promise made long ago. Gethsemane. Take away this cup from me.
Nevertheless, not my will, to Gethsemane, but thine be done. the hardest thing that ever was done, the greatest pain that ever was known, the biggest battle that ever was won. This was done by Jesus. The fight was won by Jesus. Gethsemane. Jesus loves me, so he gave his gift to me. In Gethsemane, Gethsemane, Jesus loves me, so he gives his gift to me. From Gethsemane. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Nitolbu. Nitolbuk, Missier Qaddis, biex tibat l-Ispiritu tiegħek fuq kull wieħed u kull waħda minna. Ħalli narfu il-ġuda li hemm fina. Mhux biex nikkundannaw lil nfusna, mhux biex naqtaw qalbna u niddispraw, imma biex nemmnu tassew li aħna maħbubin u imfaħrin minnek. Għatina Spiritu Qaddis, indiema perfetta li taraf mhux tant in-nuqqas li għamilna aħna, imma l-weċa li nagħmlu lilek u lil ħutna. Dan nitolbulek bl-istess Sidna Ġesu Kristu, illi jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Imbagħad wieħed mit-tnax jismu Ġuda l-Iskarjota mar ant il-qassisin il-kbar u qalilhom: xi tridu tatuni u jien nagħtikom lil Ġesu f'idejkom. U huma tawh 30 biċċa tal-fidda bħala ħlas. Minn dak il-ħin beda jfittex okkażjoni tajba biex jagħtihom lil Ġesu f'idejhom. Fl-ewwel jum tal-għażmi, id-dixxiepli resqu lejn Ġesu u qalulu: fejn tridna nħejjulek l-ikla tal-għid? U qalilhom: morru l-belt għand it-tali u jgħidulu għallek li mallem, is-sija tiegħi waslet. Jien se nagħmel l-ikla tal-għid għandek mad-dixxiepli tiegħi. Id-dixxiepli jagħmlu kif ordnalhom Ġesu u ħejjew l-ikla tal-għid. Għal-ħin ta' filgħaxija qatt fuq il-mejda flimkien ma' 12. U waqt l-ikel qal: tassew ngħidilkom li wieħed minnkom se jitradini. Huma bdew isewdu qalbhom ħafna u kull wieħed minnhom beda jsaqsih: jaqgħu jien mulej? U Ġesu weġibhom: dak li jmett idu u jbill il-ħobs fi platt wieħed miegħi, dak li se jitradini. Bin il-bniedem imur kif hemm miktub fuqu, imma ħażin għalih dak il-bniedem li permezz tiegħu bin il-bniedem ikun mogħti f'idejn l-edewwa. Kien ikun aħjar għalih dak il-bniedem li kieku ma twieled xejn. Qabeż Ġuda dak li tradih u qallu: jaqgħu jien Rabbi. Wieġbu Ġesu: int qiegħed tgħidu. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu.
Tajjeb, il-lejla tajba lil kulħadd wasalna fit-tieni jum ta' riflessjonijiet fil-ġimgħa mqazza, il-ġurnata ta' tlieta, u llum ser niddedikawha għal personaġġ għal figura ta' Ġuda. Hekk meta ngħidu Ġuda jaħbtu ħafna affarijiet ma' moħħna. Imnalla kien Ġuda għax fl-aħħar mill-aħħar sibna ħati. Sibna l-bniedem ħażin li minħabba fih Ġesu kellu isofri, jibati u jmut. U imbagħad irxoxtaqa mill-imwiet. Imma kważi din il-preżenza ta' Ġuda fil-Vanġelu hija komda. Mhux biss għad-dixxiepli, mhux biss għall-11 l-oħra, imma wkoll għalina. Għax almenu sibna il-ħati. Interessanti li din l-esperjenza tiġri fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Ħafna drabi ma nistriħux sakemm insibu il-ħati. U anki l-istess istituzzjonijiet ġudizzjarji jikkonfermawna f'dan. Anki jekk mhux dejjem ikollhom raġun 100%, mhux għax irid immir l-istituzzjoni. Imma kif ser naraw ħafna drabi wara ħtija ta' bniedem ikun hemm mhux biss il-persuna, imma jkun hemm ħafna ċirkustanzi, ħafna sitwazzjonijiet. Ekku l-lejla ser nindunaw dak li Don Primo Mazzolari li semmejna wkoll il-bieraħ f'waħda mill-meditazzjonijiet tal-ġimgħa mqazza li jagħmel fil-parroċċja tiegħu qrib Milan. Jitkellem proprju dwar Ġuda mio fratello, Ġuda hija, jew Ġuda li hemm fija, Ġuda tewmi miegħi, Ġuda li huwa jien. Hekk l-ewwel qabel kollox naħseb ta' min jiftakar li dan l-isem ta' Ġuda jiġbor fih poplu. Għaliex għax l-isem Ġuda u msemmi għal poplu ludi, Juda, il-Jut, il-Lut. L-isem Ġuda jiġbor fih propju il-poplu ludi kollu. Forsi kien minħabba fekk illi din id-darba ma waħħalniex f'persuna, imma l-istorja waħlet f'poplu sħiħ. Forsi kien minħabba fekk li għal sekli sħaħ, millenni sħaħ, id-dinja kollha ħadita, u speċjali l-Ewropa, ħadita kontra dan il-poplu, identifikat fil-personaġġ, fil-persuna ta' Ġuda, Juda, il-Lut. Imma dan kollu jkompli jurina kemm dan Ġuda mhux personaġġ uniku, mhux persuna waħda. U dan li ser naraw matul ir-riflessjoni li ser nagħmlu llum. Ser nindunaw li Ġuda jew parti minnu tinsab fija, tinsab f'kull wieħed u f'kull waħda minna. Ekku allura fl-aħħar ta' din il-meditazzjoni rridu naslu hekk għal punt importanti. Se nipprova insemmi fejn iridu naslu biex imbagħad it-triq tkun iktar ċara, it-triq li nagħmlu l-passi li nimxu wieħed wara l-ieħor, inkunu nafu fejn ser jeħduna. Fl-aħħar tal-Vanġelu rridu naslu propju għall-isem ta' Ġuda. L-isem Ġuda jfisser imfaħħar, praised, lodato, hekk ifisser l-isem ta' Ġuda. Hekk forsi tifsira li Ġuda nnifsu ma fehmx, forsi tifsira li lanqas jent ma fimna fil-ħajja. Il-fatt li aħna fundamentalment, fil-profondità tagħna maħbubin minn Alla. U din hija l-problema l-kbira ta' kull wieħed u kull waħda minna. Għax meta ma nħossuniex maħbubin fil-profondità tagħna, fil-profondità tal-persuna tagħna, allura ma nafdawx fil-pjan ta' Alla, ma nafdawx f'dak li Alla jixtieq minna, f'dak li Alla jsejħilna lih permezz tal-kelma tiegħu u permezz tal-istorja. Meta ma nemnux li aħna verament mill-qowejn maħbubin minnu, allura nfittxu bħal Ġuda li nsibu li nagħmlu li niddeċidu t-triq għal rasna. U nwaħlu f'rasna li dik triq it-tajba. U din it-triq titfana fil-ħajt, din it-triq titfana fil-ġemp, din it-triq titfana biex saħansitra neqirdu lilna nfusna jekk ma nindunawx fil-ħin kif jiġrilu dan il-personaġġ bibliku, dan il-personaġġ tal-Vanġelu Ġuda. Hekk li jinsar nipprova hekk flimkien magħkom illejla nirrifletti fuq 5 episodji tal-ġrajja ta' Ġuda. Hekk 2 minnhom smajnihom fil-qari li għadna kif rajna. Qari silta oħra rajnija l-bieraħ, tkellemna fuq l-bieraħ, però il-bieraħ iffukajna fuq il-fwieħa, fuq il-figura ta' Marija illi taħli l-imħabba tagħha simbolikament fil-fwieħa taħlija fuq il-persuna ta' Ġesu. Imħabba ħalja, imħabba infinitament ġeneruża,
imħabba ġeneruża għal kollox, imħabba li tikkorrispondi edna l-bieraħ xi ftit għall-imħabba li Alla l-Missier għandu għalina permezz tal-lotja ta' din il-konsenja li jagħtina f'ibnu Ġesu. U għandna lil Ġuda illi jirreaġixxi. Ġuda għandu l-problemi. Hekk mill-ewwel nindunaw illi f'din ix-xena kif smajna l-bieraħ fil-Vanġelu, Ġuda għandu problemi fejn tidħol l-imħabba. Forsi għandu diffikultà li mhux kapaċi jilqa' jaċċetta li jkun maħbub. Ekku din id-diffikultà tidher meta jirrabja, meta jipprotesta, meta jara lil Marija tkun daqshekk ġeneruża fl-imħabba tagħha ma' Ġesu. Tant li jgħid dan ħela. Ekku Ġuda mhux il-bniedem illi jħobb, mhux il-bniedem illi jħalli min iħobbu, mhux il-bniedem sentimentali, mhux il-bniedem tal-emozzjonijiet. Nistgħu ngħidu li mhux il-bniedem tal-emozzjonijiet, mhux il-bniedem li jintilef f'dak li jħoss, imma bniedem li jaf xirejt, bniedem li għandu pjanijiet ċari f'rasu, bniedem li jikkalkula. Saħansitra kien kapaċi jikkalkula f'tebqatajn kemm jiswa dak in-nard powr u kemm iħalli qlieħ u forsi kemm foqra seta' imantni irejjaq bih. Intendi, il-moħħ ta' Ġuda mhux il-moħħ evanġeliku, mhux il-moħħ mimli bl-imħabba, bl-akkoljenza illi Ġesu ġie biex joffrilna, ġie biex jagħtina. Imma għal-moħħ tal-kalkoli. U għal-moħħ ta' dik il-persuna li għandha pjan u taf fejn trid tasal, indipendentement mid-batija li trid bati jew li tibati ħadd ieħor. Ġuda hu persuna determinata, persuna li jippjana, persuna li jikkalkula. Tantu hekk li l-Vanġelu jippreżentalna lil dan Ġuda bħala personaġġ ftit differenti, appostu ftit differenti mill-11 l-oħra. Fil-waqt li l-11 l-oħra kollha kemm huma ġejjin min-naħa tal-Galilija u bejn wieħed u ieħor kollha ħerġin mill-ambjent tas-sajjieda, mill-ambjenti minn irħula sempliċi ta' nies foqra, ta' nies li jaqalowha u jikluha, Ġuda le. Ġuda aktarx kien ġej minn Iskarjot, minn dan ir-raħal qrib Hebron, l-isfel, in-naħa t'isfel ta' Iżrael, iktar qrib Ġerusalemm. U Ġuda mill-lider kien bniedem intellettwali. Ġuda mill-lider kien bniedem li jaf, anki għaliex il-Vanġelu stess, anki li smajna l-bieraħ jgħidilna li kellu fidejh il-kontabilità, kellu fidejh il-flus. Allura kien bniedem li jaf u forsi kien jaf li jaf. U minħabba fek Ġuda kważi kważi ritu jagħmel it-triq tal-ħelsien lil mulej. Ritu jurieħ lil Ġesu kif għandu jsalva lid-dinja. Ritu lil mulej Ġesu jesponih f'sitwazzjonijiet ħalli tassew ikun kapaċi juri l-qawwa tiegħu biex toħroġ l-idea ta' Messija qawwi, Messija setan, Messija li kien jikmanda mhux biss lill-art ta' Iżrael imma l-popli kollha l-oħra tal-madwar, Messija li kellu jirbaħ lir-Ruma li kienet l-għadu prinċipali tal-Lut. Waħħal dan f'moħħu Ġuda. Aktarx l-istudjużi jgħidulna li din kienet ir-raġuni prinċipali li minħabba fi iktar il-qudiem kif ser naraw jippjana jikkuntratta mas-saċerdoti tat-tempju, mal-mexxejja mal-kapijiet tal-Lut biex ibih lil Ġesu. Ġuda allura għandu diffikultà fejn tidħol l-imħabba. Ġuda huwa jien, Ġuda huwa jint. Il-kol kemm aħna għandna imħabba li hija feruta. Il-kol kemm aħna żgur m'għandniex storja passat li huwa lineari fejn tidħol l-imħabba. Jekk Ġuda ma jafx x'in imħabba, mhux ħtija tiegħu, jew almenu mhux ħtija tiegħu għal kollox. Anki jekk kif nafu mill-Vanġelu, kif se naraw iktar il-qudiem, Ġesu kontinwament jibqa' joffrilu l-imħabba tiegħu u Ġuda qisu ma jafx x'inhi, qisu mhux kapaċi jinduna biha, qisu mhux kapaċi jarafha. Kemm niltaqgħu ma' nies fil-ħajja tagħna li jkunu ngħidulhom insensittivi, kważi kważi mingħajr emozzjonijiet. Kważi kważi nindunaw li dawn in-nies ikollhom bżonn min jixxejkjahom, min jgħidilhom oj, għax m'intomx tħossu xejn. Għaliex f'moħħkom għandkom biss x'se tigwadanjaw, x'se taqilgħu. Għaliex ma toqgħodux taraw
kemm nies se jbatu, jew forsi tbatija li intom stess se toħolqu għalikom infuskom. Kemm niltaqgħu magħhom dawn in-nies fil-ħajja tagħna, kemm niltaqgħu ma' nies fil-ħajja tagħna, u forsi aħna stess, kemm inkunu aħna stess illi mhux kapaċi nilqgħu naċċettaw li xi ħadd iħobbna u jħobbna tassew. Kemm nibżgħu meta xi ħadd iħobbna b'xejn, kemm maħniex kapaċi nafdaw nemmnu li verament tassew ridilna l-veru l-ġid tagħna mingħajr ma jkun irid xejn lura. U allura jien ukoll Ġuda. U meta nħossni hekk, meta nħoss li għandi vojt fija, għandi vojt li rid jimtela bl-imħabba, allura mbagħad min jaf kif nipprova nimlieħ. Min jipprova jimlieħ direttament bl-imħabba, imma mhux bil-fors. Aw minna min jipprova jimlieħ bl-arriviżmu, bil-karriera, fejn jasal, bil-popolarità. Ifittex post li jkun fih min għalih stmat irrispettat, meqjum, għax u b'dak il-mod illi jimbat b'xi mod iħossu rispettat, iħossu maħbub. Imma l-vojt il-kbir, il-ħofra l-kbira li hemm fil-qalb tagħna jisimha bżonn tal-imħabba. Bżonn li nkun milquh, bżonn li nkun aċċettat. Ekku għalkemm Ġesu jipprova jagħmilha kemm il-darba din l-esperjenza ma' Ġuda. Se naraw fil-Vanġelu tal-lum, fl-episodji li ser naqraw li se naraw flimkien. Kemm il-darba jgħidlu ħabib, saħansitra jasal biex ibusu. Ġesu lil Ġuda u Ġuda lil Ġesu. Ara taħsbu li dik il-bewsa kienet falsa min-naħa ta' Ġesu lejn Ġuda. U forsi lanqas min-naħa ta' Ġuda lejn Ġesu. Forsi kien hemm imħabba vera. Imma mħabba kif derlu hu, imħabba kif fem f'moħħu. Hekk ħafna drabi aħna wkoll jiġrilna bħal Ġuda. Ninqdew b'Ġesu. Ninqdew b'dak li jixtieq Alla minna. Ninqdew mhux naqdu lil Alla, ma nkunux għaddejja verità Alla u għaddejja verità l-Vanġielu. Imma b'xi mod nippruvaw niggwadanjaw, nippruvaw nużaw lil Alla għall gwadanji tagħna, għall-interessi tagħna. U allura Ġuda niġu għall-Vanġielu illi għadna kif smajna, Ġuda x'jagħmel imur għand il-qassisin il-kbar u jgħidilhom xi tridu tatuni u jiena nagħtikom lil Ġesu f'idejkom. Hekk l-istudjużi jgħidulna illi l-iktar ħaġa importanti għal Ġuda ma tantx kienet il-flus, anki jekk San Ġwanni l-Biraħ qalilna li kien ħalliel, li l-flus kien jużawhom imma kien jużawhom għal xi ħaġa l-flus. Imma aktar minn hekk dan il-kapaċità li jagħmel il-business li jikkuntratta Ġuda turina li kien bniedem li jirraġuna, li kien bniedem ġust. Jekk se nagħtikom xi ħaġa, intom tridu tagħtuni xi ħaġa lura. Aktar x'dan Ġuda kien bniedem li jagħmel lilu nnifsu waħdu. Jista' jkun illi ma nafx imma jistgħu jkunu diversi l-ipotesijiet. Ġuda bniedem bħalna. Jista' jkun illi forsi kellu xi tbatijiet meta kien żgħir. Forsi ma tantx kien apprezzat, ma tantx kien stmat u bena lilu nnifsu waħdu. Jew inkella bil-maqlub forsi kien stmat iżejjed, forsi kien imħajjem iżejjed dejjem għamel dak li ried, dejjem għamel dak li fettillu f'rasu. Jista' jkun. Tista' tkun dejn l-oriġni, dawn iż-żewġ estremi, l-oriġni tan-nuqqas ta' kapaċità ta' Ġuda li jħossu imfaħħar kif ismu tas-sew iġib, it-tifsira li ġib ismu, li jħossu maħbub, li jħossu internament fil-paċi miegħu nnifsu. U allura Ġuda iħossu li jrid jagħmel xi ħaġa. Iħossu li mhux biss irid jagħmelu xi ħaġa, ma li jrid ukoll jistimola lil Ġesu, iġiegħel lil Ġesu jagħmel xi ħaġa. Min jaf, forsi irid iħalli jisem dan Ġuda, Ġuda li jġib l-isem tal-poplu Ludi. Iħalli jisem għalli ma raġuni. Forsi xtaq iħalli jisem biex ikunu wieħed minn raġunijiet wieħed minn dawk li l-iktar ibbuttaw għal kawża tal-ħelsien. Issagrifikaw lilhom infushom għal kawża tal-ħelsien tal-poplu Ludi u li kien iġib l-isem tal-istess poplu. U allura Ġuda jagħti lil Ġesu fidejn il-Lud. Interessanti għax kif semmejna l-bieraħ il-kelma bil-Latin tradere jew bil-Griek paradidomi tfisser mhux titradixxi, mhux biss titradixxi, tinganna lil xi ħadd.
isek titħak b'xi ħadd, imma tikkonsenja lil xi ħadd, tagħti lil xi ħadd. U allura hawnhekk għandna propju l-logħba tal-bniedem li huwa jien, li huwa int, li huwa Ġuda, illi rridu nagħtu lil xi ħadd fidejn xi ħadd ieħor, irridu nagħmlu l-persuni oġġett u x'hekk meta jien ninqeda b'persuna, nuża b'persuna, nagħmilha oġġett il-persuna, nabbuża minnha, nuża. U min-naħa l-oħra għandna lill-Alla illi jħalli lilu nnifsu jiġi moti. Illi jħalli lilu nnifsu jiġi pratikament maħkum minn din il-logħba tal-bnedmejn. Aħna li rridu naħtfuh f'idejna u Alla li jħalli lilu nnifsu jiġi meħud minna. Alla li jagħti lilu nnifsu. Hawnhekk naraw ftejtek il-differenza bejn il-mod kif jaħsibha Alla u l-mod kif naħsbuha aħna. Ekku din il-loġika ta' Ġuda li jagħti lil Ġesu fidejn il-Lot imbagħad jagħtuh fidejn Pilatu, Pilatu jagħtih fidejn is-suldati, is-suldati jagħtuh mejjed fidejn Marija u Marija tagħtih ħaj lilna u x'hekk fl-Ewkaristija neħduh fidejna aħna fl-Ewkaristija. Din il-logħba da sejra sal-lum. Aħna li rridu naħtfu, aħna li nużaw idejna biex naħkmu, biex nippossiedu. U Alla li jinqeda propju b'dan l-atteġġament żbaljat tagħna, b'dan id-dnub tagħna, biex jagħmel dak li jaf jagħmel, jagħti lilu nnifsu. Kemm hi sabiħa din il-verità, kemm hija ta' konsolazzjoni, kemm hija ta' ħelsien għal kull wieħed u kull waħda minna. Il-parti tagħna tal-Vanġelu, kif se naraw iktar il-qudiem, il-parti tagħna tal-Vanġelu id-dnub tagħna, id-dnub tagħna. U rridu nagħmlu però mhux bħal Ġuda, imma bħal Pietru, naraw jekk Alla jritada. Irridu narfuh dan id-dnub. Irridu naċċettawh li dan il-ħażen, li l-ħażen jagħmel parti mill-ħajja tagħna. Għax jekk aħna ma naċċettawx li aħna dajfejn, jekk aħna ma naċċettawx id-djufija tagħna, jiġrilna bħal Ġuda. Nispiċċaw biex neqirdu lilna nfusna. Dan kien l-iżball il-kbir ta' Ġuda. Ġuda self-made. U jagħmel lilu nnifsu ma wkoll jaqret lilu nnifsu. Kollox jibda minnu jispiċċa fih. Din id-diffikultà ta' Ġuda kienet illi jinduna li f'ħajtu ma jiddependix kollox minnu. U meta l-pjanijiet tiegħu ma marrux kif xtaqgħu, allura spiċċa biex mhux igerger kontra d-dinja, ma biex qeret lilu nnifsu. Spiċċa biex tgħallaq. U allura dan Ġesu jagħmel l-oppost ta' dak li nagħmlu aħna. Aħna naħtfuh fidejna lil Ġesu. U Ġesu jinqeda propju b'dan l-atteġġament ta' possessività tagħna, b'dan il-ħażen tagħna biex ikunu u minnu Ġesu dak li jagħti lilu nnifsu, dak li jħobbni, dak li jħalli lili naħtfu u nieħdu anki jekk mod żbaljat, anki jekk naggredih. U allura minn dak il-ħin jgħidilna l-Vanġelu Ġuda beda jsib okkażjoni tajba biex jagħtihom lil Ġesu f'idejhom. U hawnhekk għandna x-xena ta' Ġuda waqt l-aħħar ikla. Ekku nixtieq hekk hawnhekk inġib quddiem għajnejkom hekk lil Ġesu imdawwar b'12. Hekk wieħed ittradih, ħallas għalih, li ieħor ċaħdu 3 darbiet u l-10 l-oħra x'għamlu ħarbu. U Ġesu lil dawn it-12 jagħti lilu nnifsu fil-ħobs u fl-imbejt, fl-Ewkaristija. Hekk kemm hi sabiħa Ġesu li jagħti lilu nnifsu fl-Ewkaristija. Fl-ikla tal-għid, l-ikla tal-ħelsien, l-ikla li bija il-mulej mhux biss ifakkar il-ġrajja tal-poplu ludi li jeħles mill-jasar tal-Eġizzjani, imma fuq kollox jeħles lilek lil kull wieħed u lil kull waħda minna mill-jasar tal-mewt u tal-ħażen. Min se jitradih lil Ġesu? Minnu dan il-wieħed li se jitradih lil Ġesu? Dak il-wieħed huwa jien. Kull wieħed minnhom beda jistaqsih. Jaqgħu jien, kull wieħed minnhom. Ekku naħseb ta' min jiftakara, ekku ta' min jiċċelebraha din il-verità, din ir-realtà kull darba li nieħdu sehem fl-Ewkaristija. Għaliex? Għax din il-verità tagħmel l-imħabba ta' Alla wisq ikbar
minn ħafna drabi kif ngħixuha kif inħossuha. Ħafna drabi aħna jidrilna li jimmorru għal qudies għall-Ewkaristija forsi notfa, forsi għax ma m'għamilniex ħtija. U allura mmorru bl-idea li jistħoqilna, immorru bl-idea li ħdimna għalija l-Ewkaristija. Imma sa mill-bidunet, sa mitwaqqif tagħha l-Ewkaristija kienet magħmula għal min imbejna għal min ma jistħoqlux. Wieħed biegħu, l-ieħor ċaħtu għal 3 darbiet, l-oħrajn ħarbu. Dawn ħadu fidejhom l-Ewkaristija. U Ġuda wkoll lil Ġesu jgħidlu, jaqgħu jien lil Ġesu. Jaqgħu jien Rabbi, hekk jgħidlu lil Ġesu. Waqt li l-apostli l-oħra, d-disċipli l-oħra, flok li jgħidulu Rabbi, jgħidulu mulej, jaqgħu jien mulej. Ġuda le, Ġuda lil Ġesu jgħidlu jaqgħu jien Rabbi. U hemm differenza bejn iż-żewġ espressjonijiet użati waħda minn l-apostli u l-oħra minn Ġuda. Għax meta l-apostli lil Ġesu jsejħulu mulej, forsi mhumiex jifhmu dak kollu li kien qiegħed jgħid. Forsi ma jafuhx, forsi mhumiex intelligenti daqskemm kien intelligenti Ġuda. Imma meta jgħidulu mulej, qegħdin jgħidulu lil Ġesu aħna sottomessi lejk, inti s-Sinjur tagħna. Il-ħajja tagħna nafdawha f'idejk. Dak li tgħid int għalina huwa tajjeb anke jekk ma nifhmuhx. Ħajseħħ dak li trid int hija l-fidi fiduċja falla, il-fidi vera. Waqt li Ġuda jurina bl-espressjoni tiegħu jaqgħu jien Rabbi, jaqgħu jien Mallem, ma jgħidlux mulej lil Ġesu, imma jgħidlu Mallem. Juri li lil Ġesu jifhmu, li lil Ġesu forsi jagħtih raġun, imma lil Ġesu mhux qed jissottometti ruħu għalih. Ir-relazzjoni ta' Ġuda ma' Ġesu mhix bħal dik tal-apostli waħda ta' fidi, fiduċja, telqa, dak li tgħid int nagħmlu le. Imma Ġuda jibqa' jippjana rasu u din hija l-problema mhux ta' Ġuda biss imma ta' kull wieħed u kull waħda minna. Hekk li rridu nippjanaw għal rasna. Hekk li kultant niddubitaw nibdew ngħidu imma Ġesu veru għandu raġun imma dak ta' min jafdah jew le. Hekk f'din is-sitwazzjoni ta' min jafdah jew le lil Ġesu. Hekk illum żdiedu ħafna iktar u x'hekk dawk li jinstabu pożittivi. Imma ta' min jafdah jew le lil Ġesu. Imma fejn irid iwassalna Ġesu? Imma tgħid din il-fidi għandha x'taqsam ma' dan kollu li qegħdin ngħixu jew le. Jew il-fidi hija xi ħaġa u l-ħajja ta' kuljum hija xi ħaġa oħra. U allura tiġina t-tentazzjoni li ma nafdawx. U tiġina t-tentazzjoni li nibdew nirraġunaw b'moħħna. Interessanti għax kienet ir-raġuni li minħabba fiha Ġuda tradixxa lil Ġesu. Għaw min jgħid li kienet minħabba l-flus, imma kif diġà spjegajna aktarx li Ġuda kellu f'moħħu pjan. Kellu f'moħħu pjan li lil Ġesu jpoġġih f'pożizzjoni f'sitwazzjoni li juri l-qawwa tiegħu, li juri l-mirakli tiegħu, hekk li jbiddel il-ġebel u jagħmlu ħobs. Kif it-tentazzjonijiet li jaqbes minn fuq it-tempju għal isfel u ma jiġilu xejn u jilqgħu l-anġli ħalli jwerwer lil-Rumani u lil kulħadd u kulħadd ikun sottomessa għalih. Dak kien il-pjan ta' Ġuda. Kien differenti għal kollox bil-pjan ta' Ġesu, mibni fuq l-umiltà, mibni fuq il-qadi, mibni fuq il-maħfra, mibni fuq l-akkoljenza, mibni fuq is-servizz, mibni fuq l-aċċettazzjoni tas-sofferenza, mibni fuq l-aċċettazzjoni tas-salib, mibni fuq it-tħaddejn tal-istorja, tad-destejn tal-bniedem, ma jkunx l-irritien imma l-tritient. U allura Ġuda din ma ċċettajiex. Allura nistgħu ngħidu kienet ir-raġuni, nistgħu ngħidu li ir-raġuni li minħabba fiha Ġuda ittradixxa lil Ġesu kienet illi ma felaħx għad-delużjoni. Ma ippruvaw ifhmu ftit, jiena nħossha fundamentali din hekk għall-menu għalija. Hekk Ġuda ma felaħx għad-delużjoni. Għaliex? Għax Ġesu llum jew għada se jgħaddik minn delużjoni. Se jgħaddik minn sitwazzjoni li inti ma tistenniex minnu. Kif jista' jkun Ġesu għaddini minn din is-sitwazzjoni? Kif jista' jkun Alla jgħaddini minn din it-triq? Kif jista' jkun? U allura Ġuda ma felaħx għad-batija, għal-vojt, għal-frustrazzjoni tad-delużjoni. Palma ġralu Pietru, anki Pietru ma felaħx għalija. Imma Pietru mbagħad induna wara naraw għada jekk Alla jrid. Ġuda baqa' m'għandunax. Ġuda dak li kellu f'moħħu fil-bidu baqa' f'moħħu sal-aħħar. Ekku ma rridux ninsew realtà li tottalina l-koll. Li dan Ġuda
Kif naraw spiss anke fis-siltiet li qegħdin nirriflettu fuqhom, dan Ġuda kien magħżul u maħbub minn Ġesu. Kien wieħed mit-tnax, wieħed mill-leżies ta' Ġesu, wieħed minn dawk li Ġesu għażel għalih. Kif jien int u kull wieħed u kull waħda minna. Magħżulejn biex inkunu ma' Ġesu, biex inkunu ħbieb ta' Ġesu. Kif Ġesu jgħidlu kemm il-darba ħabib, kemm il-darba u jbusu fil-Vanġelu ta' San Mattew darba biss Ġesu jsejjaħ lil xi ħadd ħabib u jsejjaħ ħabib lil Ġuda. Ara taħsbu li kienet xi ħaġa sarkastika, ironika, imma kienet ir-realtà, l-verità li Ġuda ma fehmx, li Ġuda baqa' ma jistax jaċċetta. U allura aħna wkoll iridu noqogħdu attenti għal din id-delużjoni fil-mixja tagħna tal-fidi. Ikollna iktar minn waħda delużjonijiet fil-mixja tagħna tal-fidi. Hekk forsi bħalissa qed ngħixu l-kol kemm aħna flimkien waħda minnhom, waħda minn dawn id-delużjonijiet. U t-tentazzjoni tkun li naqbdu triq tagħna, illi nitilqu triq tal-fiduċja, illi nitilqu triq tal-abbandon, illi nitilqu triq tal-imħabba lejn Alla, illi nitilqu triq taċ-ċertezza li Alla mhux se jitlaqna, li Alla qiegħed magħna, li Alla se jkun ħdejna, li Alla qiegħed magħna hemm proprju fil-mumenti ibsa ta' tbatija. U allura jaqgħu jien Rabbi jgħidlu Ġuda lil Ġesu. U Ġesu jwieġbu int qiegħed tgħidu. Ġesu jerġa' jagħtih iċ-ċans lil Ġuda. Jerġa' jagħtih iċ-ċans biex jinduna jara fil-verità tiegħu. Kif jagħti iċ-ċans lilna sikwit. U forsi dak il-ħin meta nindunaw illi żvjajna mit-triq, meta nindunaw illi qegħdin iktar nimxu fuq il-passi tar-rasib satana milli fuq dak li jixtieq Ġesu minna, dak il-ħin forsi nħossuna ftit ix-xejkjati, inħossuna ftit fil-ħtija u ngħidu kosu forsi tajjeb immorru lura, imma ħafna drabi xiġrilna le. Ħafna drabi nwebsu rasna u nagħmlu bħal Ġuda, nibqgħu mexxin fit-triq. Hekk hawnhekk jiġu f'moħħi dawk il-persuni pereżempju u xekk, illi għandhom l-għażliet li qegħdin quddiem għażliet bħalissa fil-ħajja. Jikkorrompejx jew le, jikdibx għall-interess tiegħu jew le, iħallix il-mara jew lir-raġel jew le, jafdax falla fil-fedeltà ta' żwieġ jew le. Propju qegħdin f'din is-sitwazzjoni, f'din il-prova tal-frustrazzjoni, tad-delużjoni illi Alla fil-ħajja tagħna kultant jaddina minna biex ikabbarna fil-fiduċja, fit-telqa tagħna fidejh. Ħalli nikbru fl-intimità tagħna miegħu, ħalli hu jsir iktar aħna u aħna nsiru iktar hu. Interessanti għax propju fil-Vanġelu ta' San Ġwan, kif anki jirrakkonta San Mattew, imma f'San Ġwan qiegħda b'mod iktar ċara. Interessanti għaliex Ġuda huwa dak illi għandu x-xorti illi ibil il-ħobs fil-platt wieħed ma' Ġesu. Fi ftit kliem x'kienu jagħmlu. Kien jaqbad biċċa ħobs, sit il-mejda Ġesu, biċċa ħobs il-ħobs għażmu, qisu l-pita bread dak li nafu aħna, jaġnu fidejh, hekk jintaġen, jagħmel ħofra fih u kien jimlija b'din it-salsa l-ħarosett u xekk li kienet taħlita ta' għasel, tuffieħ u frott ieħor li kienu jagħmlu l-lud biex jifakru il-bricks li kienu jibnu bihom fl-art tal-Eġittu, kienu jifakru dbatija. U din l-ewwel gidma, l-ewwel bokkun, kienu jsejħulu l-bokkun tal-ħbieb, l-ewwel bokkun, sit il-mejda kien jagħtih lill-persuna l-iktar importanti li kien hemm fuq il-mejda. Lill-ħabib l-iktar privileġjat, lill-ħabib l-iktar intimu. Tantu hekk illi interessanti għax kont qiegħed naqra ftit hekk biex nipprepara li fil-liturġija Biżantina il-Griegi jekk biex jgħidu il-kelma tqarbejn tagħna jgħidu il-bukkun tal-ħbieb. Il-bukkun tal-ħbieb. Psomion, il-bukkun tal-ħbieb. U interessanti wkoll għax fiha tifsira profonda il-bukkun tal-ħbieb. Dak li konna qegħdin ngħidu ftit ilu. Għax għall-ikla min inkunu, għall-Ewkaristja min inkunu. Jekk mhux min ċaħdu, min itradih u min jaħrab meta jiġi fil-bżonn. Nies dgħajfin. U msejħin il-lejla
illi naċċettaw id-djufija tagħna, li ma naqgħux fl-iżbal ta' Ġuda. U allura Ġuda x'jagħmel? Ġuda jispiċċa biex imur bis-soldati miegħu u jagħti bewsa lil Ġesu. Ibus lil Ġesu. Jista' jkun li fil-kuntest ta' dak li konna qegħdin ngħidu li Ġuda xtaq tassew illi Ġesu jqum fuq tiegħu, Ġesu juri minnu mad-dixxipli. Jista' jkun li dik il-bewsa għal Ġuda kienet sinċiera. Imma żgur li l-bewsa ta' Ġesu min-naħa tiegħu kienet sinċiera. Kienet sinċiera ħafna, żgur. Interessanti għax Ġesu ħalli lil Ġuda fil-libertà. Il-kapaċità ta' Alla huwa tant liberu li jħalli fil-libertà lil bniedem li jagħmillu l-ħsara. Alla huwa tant liberu li jħalli fil-libertà lil bniedem li jrid iweġġu. Araw Alla tagħna, Alla li jħallik liberu, Alla li jħobbok tant, Alla li jistenniek, Alla li sejjaħlek għax iħobbok, Alla li jibqa' jħobbok anki fil-mument fejn qed tiżbalja. Meta qed tiżbalja? Waqt il-mument li fejn qed tiżbalja. Waqt il-mument li inti qed tgħidu lil Alla jiena mhux il-pjan tiegħek irid nagħmel imma l-pjan tiegħi. Mhux kif tirraġuna jien trid nirraġuna, ma kif irraġuna moħħi. Ġesu dak il-ħin ibusu lil Ġuda. U jaqbduh. Ġesu jingħata propju fidejn il-bnedmin permezz ta' din il-bewsa. Permezz ta' din lotja żbaljata li Ġuda jagħmel tal-persuna ta' Ġesu. U hawnhekk forsi ta' min jirrifletti fuq punt ieħor importanti. Hekk li Alla jinqeda saħansitra bil-ħtija tiegħek, bid-dnub tiegħek biex jagħmel il-ħwejjeġ kbar tiegħu. Hekk allura kemm m'għandekx verament id-dispra, kemm għandek verament taħfir lilek innifsek. Kemm għandek verament meta tħares lura u tara l-iżbalji ta' ħajtek u tgħid imma Alla dawn qiegħed jinqeda bihom bħalma Alla nqeda bil-bewsa ta' Ġuda. Biex iwettaq il-pjan tiegħu, il-pjan misterjus tiegħu. Biex Ġesu jingħata ħalli jsalva bih kull bniedem. Forsi anke l-istess Ġuda, ma nafux, mhux fil-pjan tagħna li niġġudikaw, li naraw, li nippruvaw naraw l-affarijiet mill-punto di vista ta' Alla. U Ġuda jispiċċa mbagħad ħażin, jispiċċa ħażin. Għaliex? Għax Ġuda kif edna billi kien bniedem self-made, billi kien bniedem responsabbli ħafna. Jekk żbalja allura rid iħallas. Kemm għandna minn tiegħu kultant u x'hekk, kemm għandna minn tiegħu kultant. Forsi għax ma naċċettawx li aħna wkoll għandna l-kapaċità li niżbaljaw. U hawnhekk qiegħed il-Vanġelu, għaw jilab il-Vanġelu. Ġibt dik l-istampa prattikament miexa jibassu riljefek. Interessanti ħafna x'għandna fuq naħa lil Ġuda mgħallaq u fuq in-naħa l-oħra lil Ġesu msallab. L-idea x'inhi? L-idea li dak li jażel lil Ġuda qabel ma ċaħdu, dak li ħab lil Ġuda matul il-ħajja pubblika tiegħu, anki meta kien jaf li kien qiegħed jagħmel għażliet li ma kinux jaqblu mal-Vanġelu, ma setax ma jibqax iħobb lil Ġuda anki wara l-mewt tiegħu. Alla ħares Ġesu ma jiġix għal mitlu fejn. Alla ħares Ġesu ma batiex għal minu mitluf. Għal min qata qalbu għal kollox. Għal min u iffukat fuq fih innifsu. Għal min u id-disprat. Ġesu ġie għal dak iwa. Ġesu ġie għal dak. Hekk dan mhux kliem tiegħi, imma kliem tal-Papa Benedittu 16. Hekk fil-ktib tiegħu fuq Ġesu u jirrakkonta din ix-xena. Hekk jgħid li Ġesu li jħobb imħabba infinita ma setax ma jilħaqx bil-imħabba tiegħu saħansitra lil Ġuda. Saħansitra li dak li jitradih. Ekku allura l-iżbal ta' Ġuda fejnu. Ekku forsi fejn iridu jinbidlu ftit l-affarijiet anke fil-ħajja tagħna. Il-problema tagħna hi illi bid-differenza minn Ġuda ħafna drabi aħna niżbaljaw imma nippruvaw inċekknu l-iżbalji tagħna biex ma narawhomx kbar. Dak huwa wieħed mill-mod ta' kif nirreaġixxu għall-iżbalji tagħna. Meta jien żball ma naraħx kbir, allura lili nnifsi ma naranix tant tikraħ u nista' nibqa' għaddej. Iktar u iktar meta ninsieħ bħalli kieku ma għamiltux, meta ninnegah
bħalli kieku ma jagħmilx parti minn ħajti. Imma Ġuda ma jagħmlux dan il-proċess. Ġuda u bniedem ġust u raġel, ngħidu raġel aħna. Kisser u allura jrid iħallas. Imma d-diffikultà ta' Ġuda fejn kienet? Li Ġuda kien jaħseb li l-ħajja tibda minnu, jagħmilha kollha hu u tispiċċa fih u bih. Imma aħna nafu li l-ħajja tagħna mhix hekk. U hawn tista' tiġri l-bidla kollha f'ħajjitna. Għax aħna wkoll niżbaljaw bħal Ġuda. U l-iżbalji tagħna jkunu gravi bħal ta' Ġuda, daqs ta' Ġuda. Hekk indunajna rajna ftit matul din ir-riflessjoni li l-iżbal ta' Ġuda huwa l-iżbal tagħna. Aħna wkoll ninqdew b'Ġesu. Aħna wkoll meta Ġesu ma joġobniex naqtu triq tagħna. Aħna wkoll anzi nippruvaw nikkonvinċu lil Ġesu biex jimxi fit-triq illi nkunu traċċajna aħna, li nkunu ppjanajna aħna kif ipprova jagħmel hu. Id-differenza però titkun dak li jagħmel Pietru. Pietru meta jinduna li żbalja, meta jinduna li jaffeċ, nidħlu fiha fil-profond iktar għada, ma jaqafx iffukat fuq innifsu. Imma jinduna li Alla jaċċettah kif inhu. Jinduna li Alla jħobbu anki bid-dnub tiegħu. Pietru joħroġ minnu nnifsu. Ma jibqax hu il-punt illi miegħu iqis lilu nnifsu. Ir-riga illi magħha jkejjel lilu nnifsu. Kemm għamel tajjeb jew ħażin. Imma joħroġ barra minnu nnifsu u jħares lilin, jidħol f'relazzjoni. L-iżball li għamel Ġuda hu illi jispiċċa ffukat fuq innifsu. Il-Vanġeli jgħidilna nidem għalhekk imur jarmi l-flus għax nidem u xtaq iraġġa l-istorja lura. Kif ħafna drabi jiġrilna aħna. Għax hekk jiġrilna meta niżbaljaw. Wara li tiżbalja, ħafna drabi tispiċċa biex tindem u tgħid tara x'għamilt u tkun trid traġġa l-istorja lura. U allura l-iżbal ta' Ġuda x'kien? Illi ma ċċettax illi l-iżbalji jagħmlu parti minn ħajtu. Illi ma ċċettax illi hemm xi ħadd illi jħobbu anki bl-iżbalji tiegħu. Għalhekk fil-bidu bdejna, hekk forsi b'din id-diffikultà li Ġuda kellu fejn tidħol l-imħabba. Biex jiġi biex iħoss li hu maħbub, biex jiġi maħbub u biex ikun kapaċi jħobb il-ħadd ieħor. Forsi din kienet il-problema prinċipali ta' Ġuda. Imma Pietru, b'differenza kif se naraw għada, Pietru jibda jgħix bil-grazzja. X'jiġifieri? Jibda jaraf li l-ħajja tiegħu tiddependi għax xi ħadd minn xi ħadd li jħobbu b'xejn. Għax xi ħadd iħobbu b'xejn. U jista' jgħix, Pietru jista' jgħix il-ħajja għax hemm xi ħadd illi kontinwament iħobbu b'xejn. Il-ħajja frott il-grazzja. L-imħabba gratis, hekk tfisser il-grazzja. Pietru kien kapaċi jasal biex jaraf illi Alla lilu iħobbu b'xejn. U l-imħabba ta' Alla jikbar mid-dnub tiegħu. Ġuda baqa' ffukat fuq innifsu. Ma kienx kapaċi jagħmel din il-qabsa. Ħtija tiegħu mhux ħtija tiegħu, żgur li biċċa u biċċa. Ma nix se nidħlu fir-responsabilità, ma nix se nidħlu fil-ġudizzju ta' Alla fuq. Salvax ma salvax, il-ġudizzju ta' Alla. Il-biċċa tax-xogħol illi żgur li l-4 tiem li jagħmel f'din id-dinja Ġuda għexhom miskejn, għexhom ta' ikkundannat. Għexhom bid-diffikultà, bil-problema u xek bir-responsabilità l-kbira illi kollox jiddependi minnu. Bir-responsabilità l-kbira li rid iġib kollox tajjeb u perfett. Bir-responsabilità l-kbira li jekk jiżbalja m'hemm ħadd li jħenna liħu jaħfirlu. Hekk aħna għandna l-grazzja llejla illi permezz ta' din il-figura illi tagħmel parti mill-persuna tagħna, mill-persuna ta' kull wieħed u kull waħda minna. Għandna l-grazzja illi narfu li nindunaw illi jekk aħna niżbaljaw, jekk aħna żbaljajna, iva kien jiddependi minna. Imma nistgħu nibqgħu ngħixu għax hemm xi ħadd li jħobbna anke bl-iżbal tagħna. U dan jagħtina l-qawwa, jagħtina l-kapaċità li naċċettaw lilna nfusna, li nħobbu lilna nfusna, li nkunu tassew infaħrejn it-tifsira tal-isem Ġuda, lodato, infaħħar, praised,
Inti mfaħħar għaliex inti jibben maħbub ta' Alla bit-tajjeb u bil-ħażin tiegħek. Il-ħażin tiegħek jaħfirulek Alla. Ma tistax int tagħmel tajjeb għal konsegwenzi tal-iżbalji tiegħek. Anki jekk tipprova, anki jekk trid, anki jekk tipprova tħallas inneħħuha minn moħħna din l-idea. Ħafna drabi u xekkexna bl-idea li aħna kapaċi impattu għal kollox għadnu bittana mu veru xejn. Huwa Ġesu bl-imħabba tiegħu, bl-imħabba infinita tiegħu, illi jiddissolvi, li pratikament iħoll, imewwet il-ħtijiet tagħna, l-iżbalji tagħna, d-nubit tagħna. Ma jibqgħux jidhru, is-swiet ta' d-nubit tagħna ma jibqgħux jidhru fid-dawl tal-imħabba tiegħu. Ejjew ngħixu bil-qawwa ta' din il-grazzja. Ejjew ngħixu midinbejn iwa li jaffiġnija li nisbaljaw bħal Ġuda u forsi iktar minnu fil-fond ta' qalbna. Imma midinbejn li nafu li hemm il-grazzja ta' Alla li jħobbna. Midinbejn li kapaċi nirċievu l-bokkon tal-ħbiberija, l-Ewkaristija, li hija propju l-ikel tal-morda, l-ikel ta' minu fil-bżonn, l-ikel tal-batut. Il-mulej jatina l-grazzja verament li mmorru li lien mid-disperazzjoni tal-persuna li tħossa responsabbli weħeda tagħha nfisha tal-iżbalji tagħha. U niftakru li Allu ħanin, li Allu mħabba, li Allu maħfra. U jinqeda bl-istess żbalji tagħna biex jagħmel il-ġid mhux biss lilna, imma anke lil ta' madwarna. L-appuntament tagħna jkun għal-għada fl-istess ħin nirriflettu fuq il-figura ta' Pietru. Il-lejla tajba lil kulħadd, nispiċċew banja liturġika sabiħa fuq ir-ras ta' Kristu.